Kampanja li qed tibqa' dominata minn ħafna ajjat u attakki. Bil-Prim Ministru Roberta Bela mill-ġdid reġa' tkarrab għal fiduċja ta' dawk preżenti waqt li talabhom għal mandat ieħor daqs li kieku ġejja elezzjoni ġenerali. Erġgħu kunu miegħi! Isilfuni mandat! Diskors li fih Roberta Bela der kollox apparti kalm fejn talab biex il-poplu jibqa' b'saħħtu imma kalm dan fil-waqt li baqa' ossessjonat fil-kelma establishment li ilu jsemmi mill-bidu tal-kampanja għall-MPs. Sħabi kollha u jien kalmi iżda sodi, mela ilqgħu is-sejħa tiegħi, ibqgħu kalmi. Waqt din l-attività tkellmet ukoll Marija Sara Vella Gafa li spjegat kif 11 sena Gvern Laburista ta' is-saħħa lil Maltin. Is-saħħa lil Maltin. Din hija t-tema li għandu l-Partit Laburista din l-elezzjoni u fi ftit kliem nixtieq nispjega. Is-saħħa lil Maltin għaliex fl-aħħar 11 sena tajna s-saħħa lil kull Malti u Awċi. 11 sena li fihom suppost inbena sptar ġdid f'Għawdex, 11 sena li fihom suppost l-isptar San Luqa inbidel fi sptar li jattira it-turizmu mediku, però li fil-verità il-poplu ma ħa xejn, anzi insteraq 400 miljon euro. Fl-istess attività Owen Bonnici tkellem dwar l-iżbalji tal-Labor. Perfetti f'din il-ġenerazzjoni f'dawn l-10 snin u iktar ma konniex. Żbalji għamilna wkoll. Waqt li għamel diskors li fih kompla jbeżza bl-establishment, bil-Ministru Bonnici spiċċaw ukoll jittallab għal fiduċja f'Roberta Bela u jappella lin-nies biex jibqgħu sodi. Jekk intom kull wieħed waħda minnkom tivvotaw favur il-moviment tagħna, favur il-viżjoni, favur Roberta Bela. Minkejja il-ħafna appelli, ħadd minn dawk li tkellmu ma appellaw biex in-nies ma jattendux għal protesta ta' 3-28 ta' Mejju quddiem il-qorti fejn il-partitarji mistennija jagħtu appoġġ lil Joseph Muscat.